Se nbiddlu wiċċ Għawdex. Hekk stqar il-Prim Ministru Joseph Muscat feluq il-Kungress Reġjonali f'Għawdex huwa spjega kif l-involviment tal-Università ta' Harvard fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex se jwassal biex Għawdex jitpoġġa fuq il-mappa internazzjonali. Iddaħlet l-aqwa Università Amerikana ħanġibu iċ-ċertifikat ta' rikonoxximent li l-Isptar ta' Għawdex ħajkun bih rikonoxxut uffiċjalment ġewwa l-Istati Uniti. Li permezz tiegħu tiftħilna suq kbir li sallum il-ġurnata qatt ma ħlomna li nġibu ġewwa Malta. Proġett li se jattira barranin li lesti jieħdu l-kura f'Għawdex u nista' kwalità li lesti jgħixu għal żmien twil f'pajjiżna. Dan fl-istess ħin li se jsaħħaħ in-niċċa ta' turiżmu mediku li se tkun sostnuta bl-Iskola Medika ta' Barts fil-Gżira tat-Tlet għoljiet. Il-fatt li għandek skola medika ħaġġib lejn Għawdex għal 9 xhur fis-sena 20, anzi pratikament mijiet ta' studenti illi ħajjexu f'Għawdex, ħajġibu l-familji tagħhom f'Għawdex u ħajoħolqu suq totalment ġdid għal proprjetà, għal ristoranti, għas servizzi, għat trasport. Il-Prim Ministru tkellem dwar iċ-ċertifikati pożittivi li rċieva pajjiżna sforz tal-politika ta' dan il-gvern. Fost oħrajn il-fatt li l-kontijiet tal-enerġija huma r-raba l-irħas fl-Unjoni Ewropea fejn il-Maltin qed iħallsu 60% inqas mill-Ewropej, riżultat ta' bidla fid-direzzjoni. Ħaġa li ssaħħaħ il-kompetittività u żżid l-investiment bħal dak ta' 6 miljun euro mill-kumpanija Method. Xhieda oħra tal-bidla fid-direzzjoni u r-rapport Moody's li wkoll faħħar il-politika tal-gvern fil-qasam tal-enerġija, ċertifikat li jgħin biex ikun attirat iktar investiment f'pajjiżna. Dan kollu jwassal mhux biss għal Malta b'saħħitha imma għal Għawdex li jista' jsostni lilu nnifsu. Niggarantilkom li dil-viżjoni se titwettaq se ssir u Għawdex verament isir mutur ekonomiku.